Jeħtieġ li jitjiebu s-servizzi ħalli l-kompetittività ta' pajjiżna tiżdied. Hekk stqarr il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-ippjanar u s-simplifikazzjoni ta' proċessi amministrattivi Ryan Kallus f'intervista ma' dan l-istazzjon dwar ir-rwol il-ġdid tiegħu fix-Shadow Cabinet tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Ryan Kallus qal li dan ir-rwol hu maqsum fit-tnejn, bl-ewwel impenn u dak dwar il-politika tal-ippjanar li tinvolvi d-deċiżjonijiet li l-MEPA tieħu minn żmien għal żmien. Għandi id-dmir li nara li d-deċiżjoni li tieħdu jkunu konsistenti, jiġifieri dak li jiġi deċiż għal każ wieħed jiġi applikat għal każijiet l-oħrajn u wkoll li jkunu trasparenti. U stqarr li issa hemm ir-riforma tar-reviżjoni tal-pjani lokali u saħaq li din hi importanti ħafna għax permezz tagħha se jkun qed jiġi deċiż x'jista' jinbena u bliema densità. It-tieni impenn fir-rwol il-ġdid tax-Shadow Minister Ryan Kallus u dak tas-simplifikazzjoni tal-proċessi amministrattivi li jinvolvi t-tnaqqis fil-burokrazija tal-proċessi, fi kliem ieħor is-servizzi li jingħataw mill-Gvern. Jiena rrid nara illi l-Oppożizzjoni naraw illi l-proċessi jiġu imtejba b'tali mod illi fejn hemm numru ta' steps illi nistgħu nagħmlu mingħajrhom dan ikun il-każ. Però fl-istess ħin dan ma jfissirx illi inneħħu kull amministrazzjoni li teżisti għaliex imbagħad ifisser li l-istat jitlef il-kontroll tiegħu. Mitlub jgħid f'liema fora se jkun qed jiskrutinizza l-Gvern fl-operat tiegħu. Ryan Kallus qal li fil-każ tal-ippjanar u membru tal-bord tal-MEPA u allura jifforma parti mid-deċiżjonijiet li jittieħdu fil-politika tal-ippjanar. Hemm ukoll il-Kumitat Parlamentari dwar l-Ambjent u l-Ippjanar tal-Iżvilupp li hu indipendenti mill-bord tal-MEPA u li fih jkunu diskussi numru ta' liġijiet li jitlu fis-seħħ. Fil-każ tas-simplifikazzjoni tal-proċessi amministrattivi dan jinvolvi aspett kemmxejn iktar holistiku, dan għax il-kelliem tal-Oppożizzjoni jrid jsegwi dan il-qasam skont ix-xogħol li jkun qed jsir fid-Dikasteru tal-Ministru konċernat u fl-istess ħin jsir l-iskrutinju meħtieġ permezz tal-mistoqsijiet fil-Parlament.